fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar ġurnata għażiża għal ħafna nsara u qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Franġis t'Assisi. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal ruħ Doris Gawci. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek San Franġis t'Assisi sar jixbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek b'imħabba ħinja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb ta' Ġob. Il-Mulej wieġeb lil Ġob minn ġod tempesta u qallu: Qatt kemm ilek fid-dinja kmandajt is-sebħ jew urejt liż-żernieq postu biex jaqbad il-art mit-truf tagħha u jfarfar minnha l-ħżiena. Bih tinbidel bħal tafal taħt is-siġil u tiġi mżewqa bħal libsa. Jinqatal il-ħżiena id-dawl tagħhom u d-drieħ merfuħ jitkisser. Qatt wasalt sa ejjun il-baħar u mxejt fuq il-qiegħ tiegħu. Qatt urewk bibien l-imwiet, qatt rajt bajnejk bibien id-lam. Qatt ħaddant bħarstek il-medda sħiħa tal-art. Taf tgħidli l-wisa kollu tagħha. Minn fejn tgħaddi għal ħdejn id-dawl u fejn joqogħdu d-lamijiet biex tmexxihom sas-saltna tagħhom jew tqabbadhom it-triq lejn darhom. Inti tafu dan la diġà kont imwieled u lat ta' snienek kbir tas-sew. Ġob wieġeb lil Mulej u qallu: X'nista' nwieġeb jien li ma niswiex karfa? Ikolli nqiegħed idi fuq ħalqi. Darba tkellimt u ma nerġax, darbtejn u ma nissuktax. Il-kelma tal-Mulej. Mexxini Mulej fit-triq ta' dejjem. Mexxini Mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej, int tarbilni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bogħod ħsibijieti. Inti taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Mexxini Mulej fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-Ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek, jekk nitla fis-smawiet hemm int, jekk nimtet f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Mexxini Mulej fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fit-truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni l-leminija tiegħek. Mexxini Mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u fġuf ommi inti insiġtni, irrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Mexxini Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimmu leħen il-Mulej. Alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ħażin għalik Korazajn, ħażin għalik Betsajda. Għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tiru Sidon, kieku ilhom li nidmu u libsu l-xkejjer u qagħdu fuq l-irmiet. Imma l-ġudizzju għad ikun aħfef għal Tiru Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum taħseb li se twola sas-sema, sa ġolqieħ tinxteħed. Min jisma' lilkom ikun jisma' lili, u min iwarrab lilkom ikun iwarrab lili. Imma min iwarrab lili ikun iwarrab lil dak li bagħtni. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħaniprofa ngħid kelma fuq ħafna affarijiet. Ħanejt nibda bil-qari. Bħalissa qegħdin naqraw mill-ktieb ta' Ġob u Ġob għamel mixja Alla għalfien ta' Alla. Kien sinjur, kien raġel tajjeb, imma mbagħad il-folja tinqaleb isir f'qejr jitlef kollox, jgħaddi mid-bagħtija u jaraf lil Alla. U kważi jilmenta mis-sitwazzjoni tiegħu. U fis-silta tal-lum Alla jgħidu isma' xi titgerger int? Kif tista' tifhem lil Alla? U jsemmilu ħafna affarijiet. Għad kemmilek fid-dinja ikmandajt is-sebħ, jew rejt is-sebħ iż-żelni f'postu biex jaqbad l-art mitluf tagħha u jfarfar minna l-ħżiena. Għad inti kejjilt il-qjan tal-baħar, għad mexxejt inti l-ħolqien. U Ġob jinduna li Alla huwa il-fuq ħafna mill-bniedem. U jgħid żbaljajt li tkellimt. U jasal għal dik li ngħidula l-adorazzjoni. Fejn jasal l-adorazzjoni? Għall-adorazzjoni. Darba tkellimt u ma nerġax. X'nista' nwieġeb jien li ma niswix karfa? Il-koll li jien qiegħed jgħidi fuq ħalqi. Nagħlaq ħalqi. Kull ma għandi nagħmel nadura lil Alla. Mhux ħanuħodha kontra Alla, mhux ħanipprova nifhem lil Alla, nadura, daqshekk. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum San Luqa qed iġibilna din is-sentenza ta' Ġesu. Ħażin għalik Korazajn, ħażin għalik Betsajda. Kemm grazzi nirċievu u narmuhom. Kemm barkiet nirċievu minn Alla u narmuhom. Ara. U jispiċċa min jisma' lilkom ikun jisma' lili u min iwarrab lilkom ikun iwarrab lili. Ġesu. Alla li jistaħba fil-messaġġiera tiegħu. Illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar, ġurnata għażiża għal ħafna nsara. Hija ġurnata meta dak li jkun huwa mistieden jagħmel daqsxejn ta' reviżjoni ta' ħajtu, jara fejn hu, forsi jagħmel qrara tajba wkoll, jagħmel xi sagrifiċċju u jagħmel ftit adorazzjoni, dawn it-tliet affarijiet. Reviżjoni ta' ħajja, ħafna nsara jippreferu fl-ewwel ġimgħa tax-xahar jagħmlu qrara, kemm ħaġa sabiħa. Tajjeb, hija opportunità sabiħa tant tagħmel check-up spiritwali. Tajjeb para fejn int. Ma Alla miegħek innifsek u mal-oħrajn. Kemm hija ħaġa sabiħa. Xi sagrifiċċju u ftit adorazzjoni. Ara, ftit riparazzjoni għadnu biet tagħna u għadnu biet tal-oħrajn. Kemm hija ħaġa sabiħa. L-ewwel ġimgħa tax-xahar hija opportunità sabiħa mhux ta' min jitlifha. Ħanejt kelma fuq San Franġis d'Assisi. Illum qegħdin niċċelebraw t-tifkira tiegħu. San Franġis twieled f'Assisi fl-1182.
Missier kien Pietro Bernardone, kien negozjant ta' dappijiet, u ummu kienet Pika, kienet Franċiża ummu. U meta twielet, missieru qiegħed Franza, u ummu semmietu Ġwanni. Semmietu Ġwanni. Imma missieru Pietro Bernardone meta ġie qal le Franġisk ħansemmih. U semmih Franġisku. Ejja. Meta kiber dan kien xi ftit vanitus, kien xi ftit preżuntus ukoll. Ma jiġġieled dakinhar kienu jiġġieldu l-bliet kontra xulxejn, Assisi kontra Perugia, u spiċċa nqabad priġunier, għamel sena priġunier. U ġabitu f'sensieħ. Ra kemm huwa dajjef, ra kemm huwa kemm għandu bżonn tal-oħrajn, ħareġ mill-xismu, ħareġ mill-ħabs, marrat marda, reġa' prova mar jiġġieled, kien jilbes sabiħ, imma darba ltaqa' ma' wieħed imġiddem. U flok ma għamel kif jagħmlu s-soltu n-nies, jevitawhom dawn in-nies morda, jintnu, maranqu, u xi ħaġa nbidlet ġo fih. Dan Franġisku. U beda jqassam id-drappijiet li kellu missieru jagħtihom lill-foqra. U missieru xi ġifieri, ħadu quddiem l-isqu, ejja, u għamel konverżjoni kbira ta' fuq l-istorja. Nażar ħwejjex li kellu, għallu żommu, għallu millum il-qudiem, missieri huwa dak tas-sema. Għandu storja sabiħa ħafna dan San Franġisk. Talba kien qiegħed jitlob fil-Knisja ta' San Damjan. U l-kuċċifissi kien hemm jgħidu li kelmu. Għallu mur irranġa l-Knisja tiegħi li qiegħda titkisser. Mur irranġa l-Knisja tiegħi li qiegħda titkisser. San Franġisk għall-ewwel ħaseb li kienet il-Knisja tal-Ġebel, beda jirranġa l-Knisja tal-Ġebel. Imma mbagħad induna li mhux il-Knisja tal-Ġebel imma l-Knisja ta' veru. Kieku nisimgħu din is-sejħa aħna wkoll. Naħseb nagħtu semna wkoll aħna biex nirriformaw il-Knisja. Kultant ikun hemm min jipprova jirriforma l-Knisja jew billi jitfalla l-ġebel, jew billi jitfalla t-tajn. San Franġisk għażel triq oħra li jbati fil-Knisja u li jkun kreattiv fil-Knisja. Iħalli l-Ispirtu ta' Alla inebħu. Għadda żmien waqqaf għażel il-faqar, għażel it-triq tal-faqar. Din mhix ċajta tali għażel il-faqar. Dakinhar fi żmienu kienu kulħadd jiddandan, kulħadd jilbes sabiħ u kulħadd jixxowja. Tajjeb, u San Franġisk għażel il-faqar. Warrab kollox għal ftejt. Missieru kien negozjant ta' drappijiet u hu għażel l-xkejjeb. Għara ftejt San Franġisk. Fis-sena 1224 fil-festa tal-Eżaltazzjoni tas-Salib irċieva l-pjagi San Franġisk. L-ewwel wieħed li irċieva l-pjagi li nafu bih. Tajjeb, swewlu ħafna tbatija, spiċċa kważi għama, u propju meta kien f'dan iż-żmien meta laqqas seta' jfendi għal rasu u rridu jmexxuh, jikteb il-kantiku tal-kreaturi. Biċċa xogħol mhux biss artistika, mhux biss spiritwali, imma hija parti mill-letteratura Taljana. L-ewwel biċċa xogħol fil-letteratura Taljana bis-sens. Din il-kantiku tal-kreaturi. San Franġisk ispira ħafna nies, speċjalment bil-faqar tiegħu, bis-sempliċità. Jgħallimna ħafna affarijiet San Franġisk. Mhux biss inħarsu l-ħolqien, napprezzaw il-ħolqien, niskopru fil-ħolqien isbuħija tal-Alla, għal kemm hawn ambjentalisti jew fuq il-ħolqien u x'naf jien, kemm trid. Kultant kieku xi darba jsemmu lil Alla.
Jolqotni dan. Le il-ħolqien huwa ritratt ta' Alla, huwa tieqa għal Alla. Il-ħolqien mhux sempliċement ħolqien biex nieħdu ħsieb u biex nippreservawh, tajjeb ukoll, tajjeb hekk għandu jkun. Imma l-ħolqien huwa ktieb. Huwa ktieb li jurina żbuħija ta' Alla. Irid jindirizzana lejn xi ħadd il-ħolqien. Ejja, San Franġisk jispirana bl-attenzjoni tiegħu lejn il-ħolqien, jispirana bil-faqar. Il-faqar tiegħu huwa priedka. Huwa għanja ta' libertà il-faqar. Għanja ta' libertà. San Franġisk bil-faqar tiegħu jista' jkun aċċessibbli għal kulħadd. Is-sinjur il-fqir, il-marid, il-kattoliku u mhux kattoliku, il-musulmani kemm għandhom devozzjoni lejn San Franġisk. Tajjeb, kellu l-kwistjoni tal-ħadd imqazza mhux ħanoqgħod intawwal. Nitolbu l-San Franġisk biex għallimna tal-ispirtu ta' faqar. Kejf? Mhux billi nagħmlu bħalu nilbsu l-iskejjel, imma tal-anqas ma nkunux ħaljejn. Tal-anqas ma nkunux supervi. Nitolbu l-San Franġisk biex jagħtina d-dawl ħalli nimitaw lil Kristu bħalma jimitaħu. Alla fl-imħabba kbira tiegħu għalina idawwal id-dlammijiet ta' qalbna u jagħtina l-qawwa biex nikkonvertu bħal San Franġisk. Nitolbu ngħidu flimkien fil-ħnina tiegħek mulej ismana. Fil-ħnina tiegħek mulej ismana. Għall-Knisja sabiex permezz tal-konverżjoni dejjema issir tixbaħ lil Kristu fil-faqar u fl-umiltà tiegħu nitolbu. Għall-pajjiżna sabiex jibqa' jkun post ta' akkoljenza u fidej għal daw kollha li jżuruh nitolbu. Għal min qed iħossu priġunier tal-ħażen sabiex jemmen li Kristu jista' jeħilsu nitolbu. Għalina li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija illi tħabbibna mill-ġdid mal-mulej sabiex inwasslu l-ferħ tal-laqgħa tagħna ma' Alla kollu ħniena nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Franġisk nitolbuk mulej tagħtina aktar vokazzjonijiet fl-ordni Franġiskan nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li nimitaw tant eżempji sbieħ ta' tant qaddisin kbar nitolbu. Ismana, għal ruħ Doris Gawċi biex tinsaħ tijita kollha u twassala fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, nitolbuk għall familji kollha tagħna u nitolbu mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom u għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. U Alla missier tħalli qatt lil uliedek weħidhom imma fil-kobor ta' ħnina tiegħek mexxihom fis-sliem tul ħajjithom kollha. Bi Kristu siedna. Mira
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misterju tas-salib li miegħu San Franġist Assisi inthabat bil-ħrara kollha ta' qalbu. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawn l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Doris Gawċi li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Franġisku t'Assisi, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfirna għal-ma nafru la daħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Illum il-ġimgħa barra hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar ejjew nqum bil-wieqfa bħala ringrazzjament wara qalbin ngħidu flimkien it-talba lil Ġesu imsalla. Hawn jien o Ġesu maħbub tiegħi mixħud quddiem il-preżenza tiegħek nitolbok bl-akbar ħrara li tnissel fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' ndiema kbira ta' dnubieti u ta' fema sħiħa li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba u l-ħnina kollha sejjer nġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek. Nibda minn dak li qal fuqek il-qaddies profeta David. Nifduli idejja u riġlejja u għaddewli qadmi kollu. Nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nitolbu. Nitolbuk mulej biex bit qalbina li għamilna insiru nixbħu lil San Franġis Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu. Ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabbtek u nħadmuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dak it-tlieta vamadijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna